Salmu l-komu nil-qawkom għal-episodju We Horse It Right dan l-aħħar li l-lum sejlaq għana ma' Gerald Buġeja. Gerald jispeċjalizza fit-Taljan u barra li kien għallim tat-Taljan fis-Sixth Form u l-Università u ħasem f'diversi kungressi internazzjonali waqt li għamel riċerka dwar il-letteratura Taljana f'Malta, l-arti u l-istorja. Huwa pubblika diversi studji f'rivisti akademiċi kif ukoll kotba bħal Invokazzjoni di Malta, un vjaġġo in Siċilja e a Malta li ġie pubblikat għalija u The Lost Album Antonio Shortino li dan l-aħħar rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija ta' Riċerka Ġenerali. Huwa qalet għall-Ingliż ktieb tas-seklu 16 mil-Latin li jitratta l-assedju ta' Malta. Allura Gerald, xi rajt dan l-aħħar? Jien dan l-aħħar rajt Schiava fil-ktajjen tal-imħabba ta' Michael Cini li ġi publikat is-sena li għaddit mill-Horizons. Jiena dan il-ktieb laqatni għaliex jitratta problemi varji mhux biss tal-protagonista tal-ktieb immanki tas-soċjetà Maltija in ġenerali. Fil-qosor l-istorja, il-rakkont ta' dal-ktieb huwa li għandek mara miż-żewġa għandha tifla żgħira u din il-mara tiġi abbużata kontinwament mir-raġel tagħha. Abbużata psikoloġikament, emozzjonalment u sesswalment. Il-problemi ta' dil-mara jigravaw, dan il-raġel tagħha li jismu Andrew huwa bniedem superficiali, egoist, kattif ukoll. Moħħu biss fil-flus. Moħħu biss fil-fantasiji sessuali tiegħu. Da pratikament il-mara tiegħu ma tkunx tista' tifilħu aktar. Issofri minħabba t-tifla, minħabba il-familja li tħobba, għax jekk titlaq ħadd kisser il-familja. U però wara sensiela ta' azzjonijiet ħżiena minnaħa tar-raġel tagħha, i tiddeċidi illi taqbad relazzjoni fil-bidu tkun platonika għax tkun qed tfittex l-affett. Però mbagħad ir-relazzjoni jsir anki iktar intima ma' ċertu Karl. F'ċertu mument i titlaq mid-dar għax tinduna li għandu relazzjoni oħra r-raġel, il-partner li jgħat magħha hija tqila wkoll u tiddeċidi titlaq. Tiddeċidi titlaq u tmur tfittex kien appuntu ma' Karl. Għaliex tissuġġeri allura dan il-ktieb? Jiena nissuġġeri dal-ktieb għaliex għalija dan huwa ktieb klassiku. Jinseġġ dak li huwa utli ta' tagħlim mal-pjaċir tal-qari. Jiġifieri l-awtur juri l-istorja jagħti pjaċir lill-qarrej waqt li qed itih tagħlim il-ħin kollu. Grazzi ħafna Gerald, nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u nistennukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant taqraw imqarni tfa' kuljum.